Il-ktieb tant popolari bl-isem ta' Suet Wiliet il-lejl ta' Charles McAuliffe St. John qed ikun adattat għal serje televiżiva ġdida li se tibda tixxantar fuq Net Television f'Ottubru li ġej. Din is-serje se tkun qed tirrakkonta l-istorja ta' mħabba ta' żewġ żgħażagħ Georgia u Lippo li jsibu n-numru ta' intriċċi qudiemhom, mod speċjali minn missier Georgia stess. L-istorja ambjentata f'Malta stess tmur lura żminijiet tal-1860 u bekk ma jistax jonqos li biex tittella din il-produzzjoni kellhom isiru ħafna studji u preparamenti biex jaċċertaw li l-progress ta' żminijiet tal-lum ma jfixklux il-filming ta' din is-serje. Net News kellem mal-producer ta' din is-serje Charles Stroud fejn spjegalna aktar dwar ix-xogħol li tinvolvi. Hija biċċa xogħol jibsa, mhix faċli xejn, kemm biex tiġbor l-affarijiet l-oġġetti minn l-modi, il-kostumi li nħitu kollha mill-ġdid u l-ammont ta' atturi li jkollok bżonn biex iżid l-atmosfera tagħha. Imma blajnuna ta' kulħadd, jiġri l-crew kollu, l-atturi kollha, kulħadd. Net Television qed jagħmel ħiltu biex ikollu sensiela tajba l-udjenza. Il-preparamenti għal din is-serje bdew minn Mejju li għadda fejn tim sieħ beda jaħdem fuq għażla tal-atturi l-ilbies u l-filming. Kont għandni kemm l-estate sensi l-oħra u fil-fatt anki d-dar kont ngħid li issa m'għandix nagħmel. U twildet din l-idea, Net Television stidnu li biex nipproduċi u niddirigija u dawn l-affarijiet huma l-qalbi. Is-serje se jkollha b'kollox 27 episodju bl-involviment ta' madwar 90 attur, buħut minnhom stabbiliti u oħrajn uċuħ ġodda.